Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Nilqakom għall edizzjoni oħra tal-programm Id-Bassir wara l-waqfa li kellna minħabba l-Lop Internazzjonali din il-ġimgħa jerġgħu jibdew il-kampjonati diversi pajjiżi fl-Ewropa u jiena f'din l-edizzjoni tal-Bassir se nagħti ħarsa lejn żewġ logħbiet li għandna mill-kampjonat Taljan tas-Serje A. Iż-żewġ logħbiet huma Fiorentina kontra Juventus li se tintlagħab is-Sibt fis-sitta ta' filgħaxija u l-logħba l-oħra hija d-derbi della Madonnina bejn Inter u Milan li se tintlagħab il-Ħadd fid-9:15 ta' filgħaxija. Fiorentina Juventus hija logħba interessanti, żewġ timijiet li apparti r-rivalità passiva li hemm bejniethom, speċjalment wara li fis-sajf tal-1990 Juventus kienu xtraw li Roberto Baggio minn Fiorentina u minn hemmhekk ir-rivalità bejniethom splodiet. Żewġ timijiet li matul dan il-bidu ta' staġun bidlu l-coach. Fiorentina neħħew lil Stefano Pioli wara bidu mill-aktar deludenti tant li jinsabu fil-qiegħ tal-klassifika u minfloku ħattru l-Vanoli. Fil-waqt li Juventus minkejja bidu kemm xejn pożittiv, speċjalment bir-rebħa fuq Inter, neħħew lil Igor Tudor u ħattru lil Luciano Spalletti. Ovvjament fuq Fiorentina ftit jista' jingħad għax Vanoli għad irid ovvjament ħalli t-timbru tiegħu fil-waqt li Juventus wieħed jistenna li wara din il-waqfa li kellna minħabba l-logħbiet internazzjonali Spalletti jibda jagħti aktar mdera lit-tim ta' Juventus skont il-filosofija kalċistika tiegħu. Fil-fatt ħafna rapporti qed jgħidu li minn din il-logħba Spalletti wis probabbli li jaqleb għad-diviża b'4 u jilgħab il-Yildiz f'pożizzjoni aktar ċentrali. Il-pronostiku tiegħi huwa wieħed bilanċjat minkejja li forsi fuq il-karta Juventus jibdew bħala favoriti meta wieħed iħares lejn il-klassifika, però Fiorentina nemmel ħajkollhom motivazzjoni kbira biex jirpiljaw mill-bidu diżastruż li kellhom mhux xejn aħjar minn rebħa fuq Juventus ma tagħmel ġieħ lill-Vjola biex jibdew jirpiljaw u jitilgħu il fuq fil-klassifika. Inter Milan, derbi della Madonnina, derbi li dejjem ikun jaħraq, naħseb wara d-derbi ta' Ruma, d-derbi ta' Milano huwa t-tieni wieħed iktar jaħraq fl-Italja. Żewġ timijiet li huma mistennija li jkunu fost l-isfidanti għar-reb tal-kampjonat. Inter wara li kellhom bidu kemm xejn diffiċli titmexxija ta' kifu jidher li qabdu r-ritmu. Milan min-naħa tagħhom minkejja li mhux qed jilagħbu f'kompetizzjoni Ewropea għaldaqstant ikollhom aktar ħin biex jippreparaw il-logħbiet tagħhom qed isibu diffikultà speċjalment f'dik li hija konsistenza. Ovvjament wieħed jistenna li Massimiliano Allegri bl-esperjenza li għandu bħala coach jirnexxielu jsib is-soluzzjoni għal din l-inkonsistenza li għandhom il-Milan u ovvjament iżommu mal-pronostiku li jkunu wieħed mit-timijiet sfidanti. Hija logħba li ovvjament bħal kull derbi m'hemmx favorit jew sfavorit, żewġ timijiet li għandhom kwalità fl-iskwadra tagħhom. Derbi jista' jmur kull naħa, hija logħba miftuħa għal kull riżultat. Ovvjament jiddependi ħafna l-ewwel minut tal-logħba għax jekk tim jirnexxielu jmur fil-vantaġġ kmieni fil-logħba din kapaċi tħarbat il-pjan tat-tim oppost u kapaċi wkoll li konna logħba mill-aktar tattika li huma verament logħbiet li Allegri huwa magħruf għalihom fejn il-logħba tkun waħda boring, tkun magħluqa f'gaġġa tattika u episodju kapaċi irrebbaħ jew itellef il-logħba lil wieħed miż-żewġ timijiet. Jiena ma nimmaġinax li tkun logħba boring, anke bl-istil tal-logħba li jlagħbu l-Inter.
Iż-żewġ timijiet jilagħbu bid-difiża bit-tlieta għaldaqstant qed jilagħbu b'sistema tattika mill-aktar simili. Għal-Milan ħajkun hemm ir-ritorn ta' Rabiot li huwa asset fl-iskema tattika ta' Allegri. Ovvjament wieħed jistenna players bħal Leao u bħal Lautaro Martinez li huma s-simbolu taż-żewġ timijiet kemm dawn se jirnexxielhom eventwalment iħallu impatt fuq l-andament tal-logħba. Jiena l-pronostiku tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw. Nirringrazzjakom tal-li tissegwu dan il-programm bħal dejjem nfakkarkom l-sponsor tagħna huwa Ejjabet ilha b'mod responsabbli u issa nċedi l-linja lill-kollegi tiegħi tal-Kamra Sportiva biex jgħaddu d-bassir tagħhom dwar il-logħbiet li għażlu f'kampjonati oħra Ewropej. Ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-kampjonat jew Malta Premier jirritorna f'tmiem il-ġimgħa li ġej. Sfida mill-aqwa kif nhar is-sibt li ġej fl-erba' fl-Istedju Nazzjonali f'Taqali, iż-żewġ timijiet li bħalissa qegħdin jokkupaw it-tieni post, iż-żewġ rivali kbar, Hamrun Spartans u Valletta, se jiftħu l-impenji tagħhom miċ-Championship Pool bi sfida li mistennija tkun interessanti, sfida taħraq sew fil-ground kif ukoll barra l-ground. Ma rridux ninsew illi Valletta żammew il-Hamrun Spartans draw 1-1 fl-ewwel parti ta' dan l-ewwel kampjonat. Għaldaqstant l-Spartans se joħorġu motivati biex jippruvaw darba jiksbu 3 punti. Ftit jiem biss qabel l-sfida kruċjali li t-tim ta' Giacomo Modica jrid jilgħab fil-UEFA Conference League kontra Lincoln Red Imps. Minnaħa l-oħra fir-relegation pool ukoll l-ewwel logħba se tkun dik l-iktar li tispikka. Gżira United jilagħbu kontra Mostar. Hawnhekk ukoll Gżira United jinsabu t-tieni bi 13 punt, Mostar jinsabu t-tielet bi 11. U żgur mhux forsi il-żewġ timijiet se jkunu qed ifittxu rebħa biex jibdew iserħu rashom minn post il-bot mir-relegation playout. Ta' min isemmi illi din il-logħba fl-ewwel parti tal-kampjonat rat rebħa ta' 4-3 għat-tim ta' Gżira United. Niftakru wkoll illi Mostar għaddejjem minn forma tajba. Tgħid id-darba se tkun il-mod illi Mostar jelbu lil Gżira United u jaqbżuhom fil-klassifika? Min jaf. Irridu nistennew u naraw se jiġri f'dawn l-4 tim li ġejjin. Qabel ma nagħlaq żewġ affarijiet, infakkarkom fil-previżjonijiet tiegħi tas-6 logħbiet li se jkollna mill-kampjonati Ewropej Malta Premier minn nhar is-Sibt sa nhar it-Tlieta li ġej, li se tarawhom fil-grafika ta' wara dan l-intervent u nfakkarkom ukoll fil-messaġġ tal-isponsor tagħna Ejjabet. Ilagħbu id-tantaw xortikom imma dejjem b'mod responsabbli. Ħudu ħsieb. L-aqwa esperjenza lokali fuq Ejjabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. Ejjabet.com. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli. Il-ħbib tal-Kamra Sportiva, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Ili ma nkellimkom ftit, illum il-ġurnata hija il-ħamis u l-ħamis allura aħna nirritornaw bil-programm id-bassir. Id-bassir li huwa miġjub lilkom grazzi għal Ejjabet.com. U dejjem l-appell tiegħu meta intom ħadd ilagħbu b'mod responsabbli. Għal din il-ġimgħa ġejt moti biex niddiskuti partiti tal-Premier League. U bħala partiti jiena li se niddiskuti huma dawn: Newcastle, Manchester City, id-derbi ta' Londra bejn Arsenal u Tottenham u l-logħba bejn Manchester United u Everton. Mela l-ewwel logħba. L-ewwel logħba ħanaraw lil Manchester City li bħalissa qed jokkupaw fit-tieni post tal-klassifika tal-Premier League Ingliż li għandhom 22 punt, ħajlabu away barra minn darhom ġifieri kontra Newcastle li bħalissa jinsabu fl-14 post b'12 punt. Fl-opinjoni tiegħi nemmen li
Is-sinjal 2, jiġifieri rebħa l-Manchester City m'għandix tkun daqshekk diffiċli minħabba l-fatt li s-City reġgħu qabdu r-ritmu tas-soltu u n-Newcastle għalkemm ħajkunu qed jilagħbu ġol forti St. James Park nemmen imma li bħalissa minħabba l-forma li għaddejjin minna nemmen li dawn jinmus għajlaħqu mal-qawwa tas-City. Logħba oħra li iddeċidejt li naqsam magħkom xi ħsibijiet fuqha hija l-logħba bejn il-leaders tal-klassifika Arsenal li għandhom 26 punt u Tottenham li għandhom 18 punt. Mela, ta' min jinnota wkoll il-forma brillanti li għaddej minna Arsenal u it-Tottenham huwa tim enigmatiku jien nara it-Tottenham jisu daqqa jkun hemm fuq daqqa jkun hemm isma' kemm qed jokkupa il-5 post nemmen li id-derbi imma huwa dejjem derbi. Allura kellek tgħidli Karl x'taħseb fuq din il-partita nemmen li id-derbi ta' Londra bej Arsenal u Tottenham jispiċċa bid-draw. Mela, logħba oħra li xtaqt niddiskuti magħkom naraw li l-Manchester United li qegħdin fis-7 post li bħalissa għandhom 18 punt ħajmorru u jilagħbu ant Everton li bħalissa jinsabu fit-13 post u għandhom 15 punt. Mela, xi tfisser di? Din tfisser li jekk l-Everton jerku jiġu daqs il-Manchester United. Imma li jekk il-Manchester United din ir-rebħa jafu jitilgħu u jkollhom 21 punt bekk jidħlu fiż-żona UEFA. Meta ngħidu żona UEFA ġifieri l-iktar żona preġġjata tal-UEFA, ġifieri Champions League, għalkemm iridu jistennew logħob ieħor. Logħba interessanti ferm, nemmen li għal-Manchester United mhux se tkun daqshekk faċli u nemmen li l-logħba tispiċċa draw. Mela, biex nerġgħu nagħlqu dawn il-ħsibijiet, nerġgħu nirringrazzjaw lil ejabet.com tal-li jogħġbu jgħinna u l-istess sib tiegħi jekk ħadd ilagħbu b'mod responsabbli. Dan kal-Parnis għall-Kamra Sportiva jsellmilkom u jawguralkom weekend sabiħ ta' futbol fejn intom tistrieħu u tieħdu pjaċir. Slim u saħħiet. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.